L-istudenti tal-imkas temmew b'suċċess ix-xogħol ta' restawr fuq il-vleġġa tal-Pinnur tal-Kampnar tan-Nofsinhar tal-Konkatedral ta' San Ġwan, wara li din il-vleġġa kienet ġarbet ħsarat estensivi waqt il-maltempata ħeri li seħħet fl-20 ta' Jannar li għadda. Il-proġett wettaq permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-imkas u l-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan bil-ħidma ssir minn letturi u studenti tal-workshops tal-iweldjar u l-fabrikazzjoni. Min barra li ġie restawrat element storiku importanti, il-proġett serva wkoll bħala opportunità ta' tagħlim prattiku għall-istudenti tal-Istitut tal-Inġenerija u Trasport. Wara li l-vleġġa tal-Pinnur kienet inqalet minn posta waqgħet il-maltemp qawwi ta' Jannar li għadda, l-imkas twettaq valutazzjoni teknika tal-ħsarat u beda xogħol ta' restawr fil-workshops tiegħu. L-intervent kien jinkludi weldjar, brazing, manifattura ta' komponenti ġodda u tiswijiet fil-panelli tal-metall. Ġew installati wkoll flanġijiet ġodda biex jissaħħaħ ix-xaft ċentrali fil-waqt li l-partijiet bil-ħsara ġew restawrati u allinjati minn ġdid. Ix-xogħol kollu sar fuq bażi volontarja mill-letturi u l-istudenti tal-imkas fil-waqt li l-materjal meħtieġ ġie provdut mill-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-proġett kien ukoll esebit waqt l-Open Day tal-kulleġġ. Il-prinċipal u l-kap eżekuttiv tal-imkas Stephen Vella qal li inizjattivi bħal dawn juru l-valur tal-edukazzjoni vokazzjonali u applikata billi jagħtu lill-istudenti l-opportunità jaħdmu fuq proġetti reali u jiżviluppaw il-ħiliet tekniċi u professjonali meħtieġa fl-industrija. U għażiet li din il-kollaborazzjoni permettit li l-istudenti kontribwixxu għar-restawr ta' wieħed mill-aktar monumenti nazzjonali magħrufa f'Malta, filwaqt li kisbu esperjenza prattika taħt il-gwida tal-akkademiċi u t-tekniċi. Bir-restawr issa fl-aħħar fażijiet tiegħu il-proġett jimmarka eżempju ta' kif il-kollaborazzjoni bejn l-edukazzjoni u l-ħarsien tal-wirt kulturali tista' twassal għal riżultati konkreti u ta' valur.